Permezz ta' ftehim bejn il-Gvern, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi u l-għaqda mhux governattiva Żibel se tkompli l-ħidma kontra t-tniġġis fil-baħar. Din il-kollaborazzjoni tinkludi diversi inizjattivi fosthom l-użu u l-manutenzjoni ta' diversi seabins sabiex ikunu jistgħu jiġu interċettati biċċiet żgħar ta' skart u plastik li b'mod irresponsabbli jiġu mormija jew jispiċċaw fil-baħar għad-dannu tal-ispeċi u ekosistemi marittimi. Iċ-chairperson tal-għaqda mhux governattiva Żibel, Andrew Schembri, spjega li l-iskart li se jinġabar mis-seabins se jiġi analizzat u studjat fid-dettall sabiex l-informazzjoni relatata tkun tista' tintuża biex jiġi żviluppat inizjattivi ġodda ambjentali li se jwaffqu ċertu tip ta' skart milli jispiċċa fil-baħar. Kull darba li jinbattlu seabin bażikament jinqasmu fuq grid u hemmhekk nkun nistgħu naraw id-daqs ta' kull biċċa skart li jkun hemm u l-kwantità tagħha flimkien mal-weight mbagħad tat-total collection tagħha. Il-Ministru għall-Ambjent u t-tibdil fil-klima Aron Farrugia tkellem dwar l-importanza li l-Gvern jaħdem mill-qrib ma' diversi għaqdiet ambjentali għal anijiet komuni bħal protezzjoni tal-ħajja marittima. Il-Ministru Farrugia tenna li d-dependenza ta' Malta fuq attivitajiet marittimi tibqa' għolja meta mqabbla ma' stati membri żgħar oħra fl-Unjoni Ewropea li huma gżejjer u li għalhekk għandna naraw li nużaw dan is-settur bl-aħjar mod possibbli biex jiġġenera l-ġid u x-xogħol għal benefiċċju tal-poplu. Qal li s-settur tal-ekonomija l-blu jammonta l-15% tal-ekonomija Maltija u jiġġenera madwar 27,000 impjieg. Naraw issa l-campaigns li jmiss u anki studji oħrajn fejn wasluna biex nevitaw li dan l-iskart jintrema fil-baħar. Infakkar il-campaign Saving Our Blue, infakkar ukoll illi bħala gvern daħħalna projbizzjoni fuq l-importazzjoni ta' single-use plastics f'jannar li għadda u issa mixin 7 xhur oħra ikonna projbizzjoni fuq il-beħ ta' dawn single-use plastics.